Gvern ġdid jara li l-proġett ta' Smart City jitwettaq għal dan il-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt konferenza tal-aħbarijiet illi matula qal li l-Prim Ministru għandu jerfa' responsabbiltà ta' waħda mill-wedi illi jagħmel qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u li baqa' ma wettaqix. Bħala gvern ġdid kemm il-darba li nagħtaw il-fiduċja dan il-proġett naraw illi ikun qiegħed jitwettaq. Il-weda ta' Smart City u l-ħolqien ta' 7,000 impjieg ġdid kienet weda ewlenija li jagħmel Gonzi PN fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Waqt żjara f'Dubaj il-Ministru nkarigat minn dan il-proġett Austin Gatt kien saħansitra qal li ma nbidel xejn fil-miri dwar dan il-proġett. Iżda mbagħad għal Joseph Muscat il-Gvern ħareġ bl-ikbar skuża assurda li dan il-proġett mhux se jitwettaq għaliex ma tneħħiġ il-pumping station ta' drenaġġ. Il-Prim Ministru jrid jerfa' r-responsabbiltà għal il-mexxej Laburista u l-poplu se jżomm lil Lawrence Gonzi kontabbli temilu. Il-Prim Ministru preżenti għandu jerfa' ir-responsabbiltà ta' waħda mill-wediet il-kbar li għamel qabel l-elezzjoni li għaddiet u li ma wettaqix. Nebnu li matul din l-elezzjoni ġenerali people will be holding the Prime Minister to account. Al kontrarju, gvern ġdid se jkun impenjat illi jagħti appoġġ lin-negozji f'dan il-qasam għall-iżvilupp ta' prodotti tal-ICT waqsma diġitali oħrajn. Gvern ġdid jaħdem ukoll biex jattira kumpanniji minn pajjiżi bħaċ-Ċina, Singapore u l-Indja lejn pajjiżna. Dan flimkien mal-ħidma ta' gvern ġdid flimkien mal-investituri ta' Smart City biex jiġu assigurati postijiet tax-xogħol fl-ICT. Il-qasam tal-ICT temm jgħid Joseph Muscat huwa wieħed mill-oqsma li għandu potenzjal ta' tkabbir ekonomiku tant meħtieġ għal pajjiżna.